Kulħadd jiftakar l-istorja xokkanti tal-qtil ta' mara anzjana ta' 94 sena mill-klib tan-neputi tagħha stess. Każ li kien kexkex nazzjon sħiħ għal mod brutali kif mietet din il-mara. Issa aktar minn sentejn wara sit il-klieb Andrea Gallia saf attakkat minnhom stess, tant li spiċċa rikoverat l-isptar minħabba l-ġrieħi illi ġarrab. L-inċident seħħ kmien it-tnejn filgħodu meta Gallia li għandu 37 sena saf attakkat mill-klieb quddiem ir-residenza tiegħu stess fit-triq Antonio Shortino fl-Imsida, tant li kellu jitla fuq saqaf ta' karozza biex jeħles minnhom. Għal-ħabta ta' sjaw nofs ta' filgħodu l-ġirien semgħu lir-raġel jgħajjed għall-għajnuna quddiem daru. Persuna li kienet preżenti qalet li l-klieb kienu litteralment qed jikluh. B'kelb ta' razza pitbull ta' lewn abjad beda jattakkah f'wiċċu u idejh. Ftit wara fuq il-post wasal il-pulizija, b'uffiċjali mill-Animal Welfare ħadu l-klieb magħhom ftit tal-ħin wara. It-tnejn filgħodu Net News mar fuq il-post fit-triq Antonio Shortino fejn mal-art fid-daħ tar-residenza ta' Andrea Gallia kien hemm ammont ta' demm kif ukoll boros kbar bojot imċabsa bid-demm. Anke fuq il-karozza ukoll sani ninnotaw marki tad-demm. Meta kien seħħ il-qtil f'Settembru tal-2020 persuni li tkellmu ma' Net News kienu stqarru li l-klieb kienu nitħallew bil-ġuħ aktarx biex imbagħad jintużaw għal ġlied illegali. Fil-fatt ma kienx esklusi l-anzjana kienet aggredita miż-żewġ pitbulls għaliex propju inżammu f'dan l-istat. Jidher li wara l-każ tal-mewt ta' Ines Gallia, Andrea Gallia baqa' qatt ma ġie investigat b'rabta ma' każ ta' moħqrija ta' annimali.